Matul dawn l-aħħar 6 snin Malta rat żieda ta' 47% fin-numru ta' impjiegi ta' persuni b'diżabilità. Dan jikkonferma l-ħidma u l-impenn kontinwu tal-Gvern li jkompli jinvesti f'politika li tippromovi l-inklużjoni. Dan ġie nnotat mill-Prim Ministru Robert Abela waqt avveniment li mmarka l-10 anniversarju tal-Fondazzjoni Lino Spiteri fejn tnieda l-programm Head Start for Employment. Dr. Abela qal kif mill-2019 kien hawn madwar 3600 persuna b'diżabilità jaħdmu u issa dawn telgħu għal 5400, żieda ta' aktar minn 47%. U enfasizza li dan ir-riżultat mhux kombinazzjoni iżda riżultat ta' politika strateġika u maħsuba. Dan fil-waqt li l-Gvern se jkompli jaħdem u jinvesti fl-inklużjoni sabiex il-postijiet tax-xogħol isiru iżjed aċċessibbli u inklusivi. Huwa saħaq li l-persuni b'diżabilità għandhom jitqiesu bħala aġenti attivi tal-bidla f'soċjetà moderna. Lan tal-programm imniedi huwa li jagħti spinta għal aktar opportunitajiet permezz ta' tagħlim strutturat, sessjonijiet ta' coaching individwali u esperjenzi fuq il-post tax-xogħol. Fil-fatt gradwaw 25 persuna li temmew kors li bih akkwistaw ħiliet importanti għad-dinja tax-xogħol. Intant il-Prim Ministru Robert Abela faħħar lill-Fondazzjoni Lino Spiteri tal-ħidma tagħha biex tkompli toħloq opportunitajiet. Preżenti wkoll kien hemm il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri.